Mix-xahar id-dieħel l-istudenti kollha tal-ewwel sena tal-primarja fl-iskejjel kollha f'Malta Għawdex se jirċievu dina il-card. Vanessa Ċantar, uffiċjal f'Heritage Malta responsabbli mill-edukazzjoni u avvenimenti tematiċi, spjegat li l-istudenti jsarfu din il-card mal-passaport ta' Heritage Malta li jiftaħ il-bibien ta' tfal u żewġ adulti li jakkumpanjawhom fis-siti kollha ta' Heritage Malta bla ħlas u kemm il-darba jridu. Studenti jmorru fi kwalunkwe situ mużew ta' Heritage Malta u jiġbru il-passaport. Dan il-passaport joħduh kull darba li jmorru magħhom f'xi sit jew f'xi mużew tal-għażla tagħhom, insibu l-paġna, pereżempju jekk marru Ħaġar Qiem, insibu l-paġna ta' Ħaġar Qiem u jiġi timbrat. Dan jista' jiġi timbrat kemm il-darba, ġifieri jekk marru ħadu gostu jixtiequ jmorru darb'oħra, jixtiequ jmorru darb'oħra u jerġa' jiġi timbrat. Ħaġar Qiem Ardala mill-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali u l-Palazz tal-Gran Mastru huma l-iktar siti popolari mat-tfal. Is-Sinjura Ċantar irrimarkat li mindu beda jitqassam il-passaport li tfal fl-2018 sparaw il-fuq iż-żjarat. Biss is-sena l-oħra kellna fuq 35,000 viżit. Ġifieri f'sena dawk huma ħafna, aħna nieħdu gost li l-Maltin fl-aħħar qed nerġgħu narawhom fil-mużewijiet tagħna. Dan il-passaport li jinkludi 27 sit differenti issa qed jagħti aċċess ukoll għal siti oħra li mhumiex taħt ir-responsabilità ta' Heritage Malta. Fosthom hemm il-Konkatedral ta' San Ġwan u l-Mużew tal-Futbol ta' Malta u se jiżdied il-Mużew tal-Ferrovija. La darba it-tfal ikunu żaru 10 mużewijiet jingħataw viża li tagħtihom aċċess għal siti li s-soltu jkunu magħluqa għal pubbliku u meta jaqdu il-passaport kollu jkollhom l-opportunità li jżuru l-ipoġġew ta' ħalsa flini.